il-vjazza tar-raħal tagħna ta' kull filgħaxija jiltaw tliet irġiel twajba daħla fis-żmien jittefgħu fuq l-aħħar darġa tas-Zuntier tal-Knisja u hemm jaqazzaw il-lejla jimxu xulxejn Giuseppe jgħidlu l-istorja ta' qegħdin baħrin ta' kif il-darba il-vapur li kien fuq kien sa jsibih nirringrazzja Carmen jgħidlhom l-istorja ta' meta fil-gwerra kien salva erba' tfal li taħt il-gwerrin Naturalment u fuq sidru waħlu l-medalja Jħroġu il-mut u jurihom għaxa jirruħ jibbir Nirringrazzja lil-Mulej is-Susani għaddej Kienu tafu kemm bagħatej mhix x'għaddej Pawli ngħidlhom li hu qatt ma kien mar skola kien intefa' fil-forja jmissieru qalb il-ħmira u l-ħmir u llum biex jurif għax ma jafx jiffirma jkun imur għand il-kappillan u jħarbux sarir Nirringrazzja lil-Mulej is-Susani għaddej Kien tafu kemm bagħatet u mhix x'għaddej Ftit ta' żmien innotajt li xjuħ m'għadhomx iżjed jiltaw fuq l-aħħar darġa tas-Zuntier Fid-din sibt il-kappillan mistaqsejn x'sara u ħarsa ta' dik id-dar fuqi u għalli tal-Pulizija Giuseppe, Paoli u Carmen madhom sultan Għalda fuq l-aħħar darġa tas-Zuntier Ninsaw ferma li ħabbew sewwa u nefruq tisma' l-ġita jgħidu Nirringrazzja lil-Mulej is-Susani għaddej qed nagħmlu fronti bagħatna Nirringrazzja lil-Mulej is-Susani għaddej Et innawdi fronti tbatija